Solidarjetà hija din it-tema tal-ewwel programm ġbir ta' fondi li se torganizza YMCA il-ħadd 30 ta' Mejju minn nofsinhar sa nofs il-lejl, programm li se jixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha. Fl-aħħar jiem il-programm Newsroom tkellem ma' persuni fil-qalba tal-ħidma tal-YMCA. Homelessness mhijiex sitwazzjoni fejn iġġibha int bidejk imma hija xi ħaġa li jista' jgħaddi minnha kulħadd. Ma tistax tgħid li inti qed tkun solidarji ma' dak li jkun jekk inti m'intix qed tittieħ l-aċċess illi jkollu dar u saqaf fuq rasu. Għandna bżonn l-għajnuna ta' kulħadd, għandna bżonn l-għajnuna biex ngħinu dawk in-nies li bħalissa aħna rridu ngħidulhom le. Kif rawis li ngħidu ma fadalniex spazju, li iċemplunna familja li ħajspiċċaw barra fit-triq bit-tfal żgħar u aħna ma nistgħux intuhom il-ken u s-support għax ma fadalniex sodot kif rawis. Ġifieri l-għajnuna, kull inkwe tip ta' għajnuna li bniedem jista' jtina waqt il-maratona ħajjejna biex aħna nkabru tarniki, nżidu l-kmamar u nkunu nistgħu nilqgħu iktar nies għax ħadd ma jixraqlu li wara l-ġurnata jmur jorqod barra u ma jkollhomx dak il-ken. Il-YMCA toffri diversi servizzi fosthom residenza għal min jispiċċa mingħajr saqaf fuq rasu kif ukoll servizz ta' counseling għal nies vulnerabbli inkluż żgħażagħ. Issa għall-ewwel darba permezz ta' programm ta' ġbir ta' fondi, il-YMCA qed tagħmel sejħa lill-pubbliku biex jgħinha finanzjarjament biex tkun tista' tgħin lil aktar persuni fi bżonn. Matul din il-maratona li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha fosthom ukoll fuq Net Television, il-pubbliku jista' jagħmel id-donazzjonijiet tiegħu billi jċempel fuq in-numri provduti. Solidarjetà il-ħadd minn nofsinhar sa nofs il-lejl.